Eluf ta' snin qabel Kristu fil-perjodu magħruf bħala żmien neolitiku kienu bnew 4 tempji li flimkien jiffurmaw it-tempji megalitiċi ta' Ħaltarxin. Tempji li ġew skavati 100 sena ilu mill-arkeologu Malti Temi Żammit. Minn dakinhar l-hawn elementi naturali ħallew l-impatt negattiv tagħhom fuq il-ġebla u għalhekk inħasset il-ħtieġa li l-post ikun imħares aktar u aħjar. Kien għalhekk li permezz ta' proġett ta' 3 miljun euro inbniet tinda protettiva, kif spjegat il-kuratur tas-siti preistoriċi Marija Elena Żammit. Meta jkun hemm tibdil fil-klima u tibdil bej xita u xemx u anka bej sħana tibdil fit-temperatura, il-ġebla ssir ilha ħafna ħsara. Allura permezz ta' din it-tinda nkunu qegħdin intaffu ftit minn dawn il-bidliet li jsiru kemm matul il-ġurnata minn filgħodu kmieni sa nofsinhar u anka sa flaxija u anka fl-istaġuni. Il-ħsara għalkemm issir fuq medda twila ta' żmien twassal biex il-ġebla titfarfar, fenomenu li ma seħħx qabel l-iskavar minħabba li t-tempji kienu mirduma fil-ħamrija u allura kienu protetti. Il-proġett b'finanzjament ukoll mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali wassal biex jinħoloq passaġġ bil-għan li jipproteġi l-art filwaqt li joffri aktar aċċessibilità. L-ewwel nett biex aħna nipproteġu l-art oriġinali tat-tempju ħalli n-nies ma jirsux direttament fuqha. Però permezz tagħha wkoll qegħdin nagħtu aċċess lil kulħadd. Dan huwa l-unika tempju fil-Gżejjer Maltin li huwa aċċessibbli kompletament kull parti tiegħu għal nies bil-wheelchair pereżempju u anke nies li jiġu bit-tfal li jkollhom il-pushchair ġifieri huwa kompletament aċċessibbli. Meta nawgura x-xogħol, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici irrimarka kif dan huwa l-ħames proġett kbir li sar għal-2015 minn Heritage Malta u bekk inżammet il-wegħda li saret fil-bidu tas-sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch qal li bħalissa qed isir l-aħħar sforz biex sa tmiem is-sena ikunu assorbiti l-fondi kollha mogħtija lil Malta għal perjodu 2007-2013. Waqt iċ-ċerimonja, iċ-Chairman ta' Heritage Malta Joseph Buttigieg spjega li t-tempji ta' Ħaltarxin huma l-aktar tempji dekorati f'Malta, filwaqt li qal li b'kollaborazzjoni mal-Mita wieħed jista' iniżżel app għall-mobile b'informazzjoni dwar l-istess sit storiku.